Matul il-katekezi tiegħi nkompli nibni fuq dak li dal-aħħar qed nirrifletti u ż-żewġ katekeżijiet ta' qabel, primarjament qed nirrifletti fuq is-sejħa li l-kelma Alla lilna l-insara tamlinna biex aħna nkunu xhieda ta' Ġesu. U qegħdin induru 10 kwalitajiet tal-inqas kif ġbarthom jien, 10 aspetti tax-xhieda tal-ewwel insara kif kienet. L-ewwel aspett rajna kienet ikunu xandara tal-qawmien ta' Ġesu, xhieda ta' Ġesu rxoxt b'kuraġġ u b'qawwa kbira. It-tieni aspett tax-xhieda kienu xhieda billi kienu qalb waħda u ruħ waħda flimkien. It-tielet aspett li rajna li kienu xhieda huwa billi kienu jżommu sħiħ, l-ewwel knisja kienet iżomm sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli. Ir-raba' xhieda billi kienu jżommu sħiħ fil-qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija. Il-ħames aspett tax-xhieda hija l-għaqda fit-talb, xhieda ta' Ġesu billi jitolbu flimkien. Is-sitt aspett kienu xhieda ta' Ġesu billi jingħaqdu anke jieklu flimkien u tkellimna fuq dina. Illum nixtieq inkompli eżisti b'aspett ieħor ta' kif kienet ix-xhieda, is-seba' aspett ta' kif kienet ix-xhieda tal-ewwel insara, l-ewwel knisja. L-atti tal-Apostli eżistija jurina li l-ewwel insara kienu jaqsmu kollox bejniethom skont il-ħtieġa ta' kulħadd. Dan huwa s-seba' aspett li l-ewwel insara kienu xhieda ta' Kristu bih. Il-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 2 vrus 44 u 45 jgħidilna dan. Kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibijaw ġidhom u kull ma kellhom u jqassmu id-dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. L-istess Ktieb tal-Atti tal-Apostli mbagħad kapitlu 4 vrus 32 u minn vrus 34 sa 37 jgħidilna hekk. Il-kottra kbira ta' dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppi minn Ċipru l-apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-Faraġġ. Dan kellu għalqa bieħħa u l-flus li daħħal minna mar qiegħdhom f'riġlejn l-apostli. Eżisti l-għaqda illi Ġesu talab għall-apostli fiċ-ċenaklu li jkunu l-koll qalb waħda, din l-għaqda narawha li kienet element essenzjali tax-xhieda tal-insara tal-ewwel insara fil-ħajja nisranija. L-għaqda kienet fil-qsim tal-ħobs, l-għaqda fit-talb, l-għaqda fit-tagħlim, l-għaqda fl-Ewkaristija, l-għaqda bejniethom ukoll fuq l-aspett materjali. Ma kienx biss għaqda fuq aspett spiritwali, ma kienx għaqda li ma kienx tidher f'kelma waħda, kienet għaqda li kienet tidher. U din importanti sistiji. Aħna msejħin li nuru viżibilment biex aħna l-insara nkunu sinjal ta' Ġesu, xhieda ta' Ġesu, u xhieda ta' Ġesu fl-imħabba, din l-imħabba tkun imħabba li tidher u mhux li ma tidherx inkella mi sinjal xejn. Jekk irridu jkunu xhieda n-nies biex jarawna, in-nies iridu jarawna eżistijej. Aħna rridu nkunu belt fuq muntanja, dawl li jrid jidher f'kelma waħda. Irrid li tkun mużbieħ u jpoġġuh taħt l-imnara Ġesu. Biex tkun dawl irid ipoġġuh fejn tidher. Aħna rridu nirrealizzaw aħna l-insara li aħna ma ngħixux għalina nfusna. Hemm bżonn nibdew nħossu fina dan il-commitment li aħna għandna lejn ħaddieħor. Li jiena nisrani imsejjaħ biex inkun sinjal xhud ta' Ġesu għall-oħrajn u xhud li jarawh, xhud kredibbli, xhud viżibbli. U din ix-xhieda eżistijej aspett minnhom hija din l-għaqda anke fil-qsim tal-affarijiet materjali. Kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibbijaw ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Naraw eżisti f'di diskrizzjoni tal-atti l-ewwel ħaġa ninnutaw illi il-bżonnijiet tan-nisrani ma kienux problema tal-istat. Ma kienux problema tas-social workers jew tal-welfare state.
In-ninsara kienu jħossu li d-diffikultajiet prekarji finanzjarji materjali taħutom l-insara kienet problema tagħhom, mhux tagħhom personali, mhux problema ta' minnu fil-bżonn. Jekk hija li hu fil-bżonn, il-problema hija tiegħi mhix tiegħu biss. U din hija diġà l-ħajja ġdida li l-Ispirtu Santu jġib fil-ħajja tagħna. Il-ħajja ta' wara Pentekoste. Illi l-problema tal-ieħor issir problema tiegħi. U din mhix faċli, aħna din ma rridux anke fil-Knisja. Anke aħna fil-Knisja problema tal-ieħor problema tiegħu solvija u jien bil-bib ġewwa interessani. Interessani biss mill-komunità tiegħi, interessani mill-parroċċja tiegħi, interessani mill-klabb mill-gażin tiegħi, ma interessanix ma' ħadd ieħor. Din mhijiex ħajja fl-Ispirtu Santu, hija ħajja pagana fil-Knisja. Il-paganeżmu fil-Knisja li għadu jeżisti sal-lum. L-Ispirtu Santu eżistijaj irid jibdel il-moħħ u l-qalb tagħna. Irid jibdel il-moħħ u qalbna l-mod kif aħna nħarsu u nħossu lejn ir-realtà ta' minnu fil-bżonn. U nibdew kif jgħid waħda mill-Titju Pawlu rabatna fil-fidi. Ħutna nsara li huma fil-bżonn. Pawlu meta ikun hemm il-kwistjoni ta' ċertu faqar fi żmienu u ssir dik il-ġabra minn laħwa nsara sabiex tittieħed Ġerusalemm u tingħata lil foqra. L-istess kif rajna l-atti kienu jbjaw li kellhom li jdaħlu l-flus ipoġġuhom f'riġlejn l-apostli u l-apostli qasmu kulħadd skont il-ħtiġa tiegħu, mhux kulħadd l-istess, kulħadd skont il-bżonn li għandu. Naraw li din il-karità kienet medjata minn dawk li kienu responsabbli li jmexxu fil-Knisja l-apostli. X'fadal minna llum din hija l-ġbir li hemm waqt il-quddiesa li suppost l-an primarju tiegħu huwa biex isostni l-bqija tal-komunità. Però anke aħna rridu nsaqsu lil nfusna din kif qed inħarsu liha din ir-realtà. Ġifieri din ir-realtà tant qawwija tal-ewwel insara, aħna rriduċejni llum il-ġurnata li nagħmlu ġabra waqt il-quddiesa. Npoġġuha f'riġlejn min qed imexxi sabiex iqassama għall bżonnijiet tal-oħrajn. Importanti nirrealizzaw li dan il-ġest ta' ġabra finanzjarja fil-kuntest tal-quddiesa jurina li l-Ewkaristija l-Qudies tiftaħna l-oħrajn, mhux nitqamlu għall-oħrajn. Imma tiftaħna għall-oħrajn fil-veru sens tal-kelma. Ċej ma nistax imur niċċelebra l-Ewkaristija u ninsa l-ħija li hu fil-bżonn. Mhux kwistjoni naqbad il-ċenteżmu u neħles minnhom. X'faqar eżistijej, mhux faqar ta' flus, x'faqar u x'ignoranza spiritwali għandna. Meta nirraġunaw b'dan il-mod. Qalbna magħluqa. Qalbna magħluqa fil-veru sens tal-kelma kemm aħna l-bot billi nkunu x-xhieda ta' Ġesu fi żminijietna. Meta aħna nitqamlu mal-karità fil-veru sens tal-kelma. San Pawl fil-dan it-tip ta' kuntest jitkellem ifakkar f'kelma li hu jgħidilna li qalilna Ġesu għalkemm fil-Vanġeli ma nsibuhiex imma tidher li kienet fil-memorja tal-ewwel insara ħin iktar min jagħti milli min jirċievi. Nistgħu nżiduha bħala beatitudni oħra ma' tminja li tagħna Ġesu fil-Vanġeli San Mattew fid-diskors tal-Montanja. Ħin iktar milli jagħti milli jirċievi. Però nistaqsu sistija kull wieħed waħda minna l-karità li hija espressjoni tant qawwija tal-fidi nisranija tagħna. Espressjoni tant importanti sa ġifieri nkunu xhieda ta' Ġesu Kristu f'ħajjitna. Jekk qalbna tingħala għal minnu fil-bżonn, xhieda ta' Ġesu aħna. U eżistijej, biex aħna nkunu xhieda ma' minnu batut, ma' minnu fqir, għandna bżonn nilqgħu tal-Ispirtu Santu. Infakkarkom li meta l-apostli ġew biex jażlu 7 irġiel biex jieħdu ħsieb il-nisa Romol, u hemmhekk ġew mafqini diakni, ma qalux ejja nsibu 4 irġiel li huma bravi, 4 irġiel li kapaċi għal ma nafx xiex. Qalu le nsibu 4 irġiel mimlin bl-Ispirtu Santu, għaliex anke biex tagħmel il-karità mhix kwistjoni ta' skill soċjali biss. Hija kwistjoni li kollok l-Ispirtu Tal jaħdem fik għaliex hu l-karità vera. L-Ispirtu Santu li mħabba Tal msewba fi qlubna. Jekk eżistijej qalbna magħluqa għall-karità, niddubita l-Ispirtu Santu kemm qed inħalluh jaħdem fina. Għaxu li hu l-imħabba msewba fi qlubna jimbuttana biex insiru nies li nħobbu mhux fuq il-livell spiritwali biss imma fuq il-livell materjali, fuq il-livell konkret. Li naqsmu dak li għandna, mhux miżejjed li għandna, dak li għandna. Qabel ma nibdew niċċaħdu milli għandna, maħniex nagħmlu karità eżistijej. Ma qogħdux nimlu rasna, l-ewwel insara koll miċċaħdu milli kollhom huma biex jagħmlu karità.
Mhux nagħtu minn żejjed li għandna. Imma kif kienet tgħid Madre Teresa, love until it hurts. Għalita mhix filosfa tal-ħajja. Għalita x'kienet mara tal-Ispirtu Santu. Taf x'jiġifieri r-realtà. Li tittati sakemm tweġġa' hemmhekk qed tagħti minnek innifsek. Minnek innifsek. Però ovvjament aħna dan ma rridux, aħna kuxjenzi tagħna nserħuha billi hija għamilt tistajtu għafem. Weġġa biex tħobb. Dak hu Ġesu. Faltinxin isqof Amerikan li evanġelizzatant għal the world wants a superstar, but God gave us a superstar. Id-dinja tiġri wara superstars, imma Alla fuq is-salib, il-libn Ġesu tagħna bħala superstar, weġa ferita frott l-imħabba. Hekk tkun il-qalb tagħna fil-karità eżistiji. Li rid inħossni li jien qed niċċaħħad minn xi ħaġa l ħadd ieħor. U eżistiji ma nagħmlux il-kummedja, il-farsa, il-ħajja nisranija fejn tidħol karità, nirridu ġuha għall-okkażjonijiet. Sena sħiħa ma nagħmlu xejn u mbagħad tiġi l-festa u nagħmlu ġabra l-karità. Sena sħiħa ma nagħmlu xejn, jiġi r-Randan, jiġi l-Avvent u nagħmlu xi ħaġa l-karità. Tajjeb mhux ħażin, però ma nqogħdux inserħu ruħna b'dak il-mod. Il-fidi Kristjana hija lifestyle. U jekk aħna daqshekk taċċajt li l-lifestyle tagħna nirridu għal darba fis-sena jew 40 jum fis-sena, jekk aħna kuntenti b'daqshekk, għamlu li tridu, jien m'iniex kuntent daqshekk. Naħseb hija ħajja nisranija imfaqra immens. Dawk għandhom jiġu mumenti qawwija, però biex ifakruna x'għandha tkun il-bqija tas-sena. U mhux ħafna paroli ngħidu paroli u jinsa kollox. Żmien l-avvent, żmien ir-Randan, żmien il-festa, jiġi biex nagħmlu atti ta' karità aktar, però mhux biex nagħlquhom f'dak iż-żmien, biex dak iż-żmien jgħinna ħalli nġu f'sensina għall bqija ta' matul is-sena. Il-fidi nisranija tissir stil ta' ħajja, mhux tal-okkażjoni. Għax ġi l-avvent, għax ġi Randan, ġiet il-festa, ġiet okkażjoni ta' ma nafxiex. Il-karità tissir lifestyle fin-nisrani, jekk fimna x'jiġifieri nkunu nsara. Aspett ieħor eżistijej, id-disaspett li nixtieq nuri kif l-ewwel insara, it-tmien aspett, kif l-ewwel insara kienu xhieda tal-mulej Ġesu fil-ħajja tagħhom kienu billi ifaħru il-Alla. Aqraw l-Atti kapitlu 2 vers 47. Kienu ifaħru l-Alla. Flimkien ifaħru l-Alla. Kienu poplu, l-ewwel komunità hija knisja li tfaħħar lill-Alla, mhix knisja tal-qrid u knisja moħħa fiha nfisha. Knisja poplu ta' Alla lill-Alla ifaħru. Eżistijej, it-tifħir huwa aspett essenzjali tat-talb fil-Bibja. Meta l-Ispirtu Santu jaħdem ġewwa fina vera, aħna ma nibqgħux neqirdu fuq nafusna. L-Ispirtu Santu jiftħilna qalbna beraħ għal ħidma tagħha fil-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Ekku naraw pereżempju l-Madonna meta lintaqma Elisabetta u Elisabetta intalab l-Ispirtu Santu, Elisabetta tibda tfaħħar lil Marija u l-Madonna l ħaġa li tagħmel tibda tfaħħar l-Alla. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Dak huwa l-poplu nisrani. Aħna ma' Marija kif tkanta l-Knisja kuljum fil-liturġija tas-sigħat fl-għasar, ruħna tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tagħna jifraħ falla s-Salvatur tagħna. Meta aħna nkunu nies inkollu neqirdu fuq nfusna, allura tissiet nimblukkaw il-ħidma tal-Ispirtu tagħna li jpoġġilna qalbna u moħħna fuq Ġesu. San Pawli dinna aħna biex infaħru l-Alla f'kollox, f'kull ċirkustanza, anka fis-salib tal-ħajja tagħna, anka fid-dbatija. Li nfaħru l-Alla f'kollox, f'kull ċirkustanza, irid ikollna qalbna u moħħna fuq il-mulej Ġesu nfaħruh minn qalbna għal kollu li kun qed jagħmlu anke jekk dan ma narawx. Min ifaħħar l-Alla eżistijej għax ikun kapaċi jara l-Alla. Min ma jfaħħarx l-Alla x'un kapaċi ma l-Alla ma jaraħx. Għama. U xi drabi aħna nagħmew, xi drabi meta għandu mitbatija nagħmew eżistijej, xi drabi meta għandu l-ġieħ tal-ħajja aħna nagħmew, ma nkunux nistgħu naraw l-Alla, aħna nkunu rridu nidaw. Mhux jinfaħru l-Alla, nisktu l-Alla, bil-maqlub. Bil-maqlub eżistijej. Meta ċenturjun qudiem Ġesu msallab mal-mowtija u jgħid dan kien tassew bin Alla, propju għaliex Ġesu ma jmutx jisħet l-Alla imma jmut jafda lilu nnifsu f'idej Alla l-Missier. Missier neħiruh f'idejk. Min kien imsallab kien jispiċċa jidaj fuq is-salib.
Imma Ġesu ma jidajx fuq is-salib il-Missier. Ġesu jabbanduna, jfaħħar lillu nifsu l-Missier. U ma noqgħodux ngħidu ma dak għax kien Ġesu. Ġesu tak l-Ispirtu Santu biex tkun bħalu. Jant ma temmenx jekk tirraġuna b'dak il-mod. Din waħda mill-ereżiji li għandna ta' żminijietna. U Ġesu kien Alla, issu aħna l-Ispirtu talla fina. Imma ma nemnux, ma nistruħux fuqu, nibqgħu ngħixu biss bil-qawwa ta' nfusna. U dak l-iżbal tagħna. Żbal kbir fil-Knisja tal-lum, fl-insara tal-lum, meta aħna ngħixu fil-qawwa tagħna tal-ġisem il-Kristjaneżmu, mhux fil-qawwa tal-Ispirtu. In-nisrani li jgħix fil-qawwa tal-Ispirtu huwa xut awtentiku ta' Ġesu, huwa nisrani li jfaħħar lil Alla. U jekk ma tafx kif aqbad tiktib tas-salmi, huwa ktib kontinwament mimli tifħir l-Alla l-imbierek, ktib tant uman u tant reali li tgħix ħajtek fid-dawl ta' Alla, li tfaħru f'kull mument tal-ħajja tiegħek. Iqaf teqred bis-storja ta' ħajtek. Iqaf teqred biċ-ċirkustanzi ta' ħajtek. U bdeċidi li tibda tfaħħar l-Alla f'kull ċirkostanza tal-ħajja tiegħek. Anka fil-libes, anka fil-ħażin. Aħna l-Alla ma faħrux għal-ħażin, infaħruh fis-sitwazzjonijiet ħżiena. Mhux għal-ħażel li ngħaddu minnu. Infaħruh f'dak li għaddejjem minnu, mhux għal dak li għaddejjem minnu. ċerti affarijiet tal-imbierek ma jridhomx jittollerhom fil-ħajja tagħna. Ma mhumiex irida tiegħu f'ħajjitna. Imma f'kollox nistgħu nfaħru l-Alla eżisti. U meta nfaħru l-Alla għaliex nirrikonoxxu li Alla qed jaħdem. Jekk jien ma nemminx il-doni li għandi ġejjin minn Alla, allura jien irid it-tifħir tal-bnedmin. Ħafna drabi hawnhekk anke fil-Knisja, iridu t-tifħir tal-bnedmin, il-proset tan-nies. Moħħna xejdu fuqna. U allura ma nfaħrux l-Alla għax nattribwixxu kollox għalina, isna qed nagħmlu kollox aħna bil-qawwa tagħna. It-tifħir tagħna mhux il-Alla, it-tifħir tagħna hu lill-bniedem u inti tuħu għalik jekk xi ħadd ma jringrazzjakx. X'ħajja nisranija eżistijej ma nafx naqbad ngħidilha li nispiċċaw ngħixu. Vojta mill-Ispirtu tal-Alla, biss fl-uman. Xi dwejjaq, x'erda ta' nsara eżistijej. Xi krua ta' Kristjaneżmu, min li tisir nisrani quddiem poplu bħal dan, jekk ngħixu b'dan il-mod. In-nisrani huwa dak li jfaħħar lill-Alla f'kull ċirkostanza, xu ta' Ġesu li jemmen li Alla qiegħed f'ħajtu. Imqar jekk nimxi f'wit mudlam ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi. Psalm 23. Allura tista' tfaħħar l-Alla anke fil-wit mudlam għall-preżenza tiegħu miegħek. Id-dis aspett eżistijej ta' kif l-ewwel insara kienu xhieda ta' Ġesu propju bil-persekuzzjoni u bil-martirju. Isimgħu l-Atti tal-Apostli, kapitlu 5 minn vers 17 sa 18 xejdilna. Imbagħad għamel qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit ta' Saduċej u mimlija blejra meddew idejhom fuqhom l-Apostli u xjaħtuhom fil-ħabs pubbliku. Atti kapitlu 8 versi 3 sa 4. Sarattan Sawl kien qed jagħmel ħerba mill-Knisja. Kien jidħol minn dar l-oħra, jaqbad l-irġiel u n-nisa u jitfaħħom il-ħabs. Imma dawk li xterd bdew ixandru l-kelma kull fejn imorru. Araw eżistijej. Jiġu arrestati mitfgħu għall-ħabs u x'kienu jagħmlu? Ixandru l-kelma kull fejn imorru, ċe il-persekuzzjoni tiġi mhux biex noqogħdu nitħassru l-anfusna. Il-persekuzzjoni tiġi biex aħna nkunu xuta Ġesu f'dak il-mument. U rridu naraw kol kemm aħna fejn il-qalb tagħna. Mhux isna l-bebbux li nistaħbew niġru naħarbu, mbeżżajn isna l-apposti qabel Pentekoste, Knisja mbeżża, bisa. Fejn il-qawwa tal-Ispirtu Santu eżistijej. Il-niżel fuq l-apostli u jinżel fuqna wkoll biex nkunu xuta Ġesu fil-persekuzzjoni. X'qed nippretendu li nkunu sara mhux ippersegwitata? Min daħħalilna f'moħħna din? Min daħħallek f'moħħok illi int m'għandikx tiġi persegwitata x'tagħmel it-tajjeb? Min qallek dil-gidba? Min qalilek? Jekk int nisrani tkun xut ta' Ġesu, equals tistenna l-persekuzzjoni. Ġesu għamilha ċara, għalilna minn qabel. Għalna qed ngħidilkom dan minn qabel biex intom ma titfixklux. U aħna nitfixklu. Għaliex? Għax ma nafux il-kelma tal-Alla. Għax ma nħobbux il-Ġesu bis-serjetà, għax qalbna mhijiex fih. Għax qalbna mhijiex fih. Għadna wisq infittxu ħajjitna lil nfusna, klim ta' Ġesu aħna disprezzajnieh.
Meta qalna min irid jitlef ħajtu jsiba, min jitlef il-ħajja tiegħi, dak isalva, min jitlef ħajtu jsiba. Imma min irid isalva jitlifha. U meta jtellawkom fl-art is-sinagogi tinkwitaw xal dak li għandkom tgħidu għax l-Ispirtu Santu jagħtikom dak il-ħin x'għandkom tgħidu. Fejn hu dal-kliem ta' Ġesu fil-moħħ tagħna? Jew rejdu biss il-Ġesu ejjew għandi intom il-koll tisabu ħabtinhom taqlin li nserraħkom. Dak il-Vanġelu tagħna, nofs Vanġelu rridu ngħixu. Il-Ġesu jfejjaqna rridu biss, il-Ġesu jaħlisna, il-Ġesu qed jgħallimna noqdu kowżi. Il-persekuzzjoni eżisti, se tiġi. U iblaħ min jaħseb li se tkun hemm. U ma nistgħux nagħmlu kompromessi mal-Vanġelu biex ma niġux persegwitati. Ma nistgħux ixandru nofs il-verità biex ma niġux persegwitati. Ma nistgħux nagħlqu ħalqna anke r-rajja tal-Knisja. Ma nistgħux nagħlqu ħalqna biex ma jinqarax inkwiet biex ma niġux persegwitati. Pawli jgħidilna ħażina li jekk ma nxandarx il-Vanġelu. X'qed tippretendi li fil-parroċċja tiegħek ma tkunx persegwitat, li fil-komunità tiegħek ma tkunx persegwitat, li fil-Knisja ma tkunx persegwitat, li fis-soċjetà ma tkunx persegwitat, li tevanġelizzaw nisiftulek il-bibberaħ, dak li qed nippretendu, mela ma fimna xejn minn kliem Kristu eżistijej. Ġesu wedna l-persekuzzjoni. Ħadd minna ma toġbu, mhux ovvja. Min weġġa tajma, ma toġobniex, qasti li ma toġob, imma dik il-verità. Nirdu kunu lesti għalija u mhux nibżaw. Naħarbu l-hemm? Irdu nsara ta' gazz fi żminijietna. Xhieda fil-persekuzzjoni għalhekk tiġi. L-apostli waqt li arrestawhom persegwitawhom ħadu l-opportunità biex ixandru l-kelma tal-Alla. Għandna l-San Pawl tan drabi nsibu l-akkużi li jirċievi jiġi persegwitat u propju jinqeda bl-istess mumenti ta' akkużi li kellu biex jagħti xhieda ta' Ġesu li derlu u tal-qawm mill-imwiet. Aħna nisara kattoliċi eżistijej, ħafna minna beżżija. Umbat naraw insara mhumiex kattoliċi illi jaħtfu kull opportunità biex jagħtu xhieda ta' Ġesu Kristu. Fi żminijietna ka pajjiżna. Irridu eżistej hawn fuq tagħna, irridu nistempħu fejn hu l-Ispirtu tal-Alla fina. Mhux isna nsara reqdin. Quddiem il-persekuzzjoni eżistej tagħtina l-ħajja lilna l-insara. Il-Kristjaneżmu, l-fidi nisranija tkun fl-aqwa tagħha meta persegwitata. U din l-ironija eżistijej. Ħafna nies jaħsbu li meta kien hemm persekuzzjoni fuq il-Knisja, issa s-sija tagħhom li l-Knisja ħatitlef. Mentri issa s-sija tal-Knisja li toħroġ rebbieħa l-fidi Kristjana. Ħalġisu fuq is-salib iktar ma persegwitawh, ħasbu li qegħdin jerbħulu fil-fatt kienet jerbaħu. Il-fidi nisranija kija eżistijej. Dil-persekuzzjoni tista' twassal sal-martirju. Atti kapitlu 7 minn vrus 54 sa vrus 60 insibu l-martirju ta' Stefnu. Ukoll kemm aħna nafuh. U Atti kapitlu 12 minn vers 1 sa 2 insibu il-martirju ta' Ġagbu. Ġagbu wkoll eżistijej. Illi jispiċċa persegwitat u maqtul u l-kelma martri tfisser xut. Xut fl-ola livell tiegħu sal-punt li tagħta ħajtek għal Ġesu. M'hemmx imħabba xulxin li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Ġesu għalilna ma nsejħilkolhomx aktar għaddejja ma' ħbieb. Mela aħna ħbieb tiegħu u m'hemmx imħabba akbar minn din li nagħtu ħajjitna lih. Ma neħdux bi kbira anke llum il-ġurnata l-martirju tal-insara jiżdied. Kemm il-martirju tal-qtil li joqtluna u kemm il-martirju li jamarġinawna li fuq il-post tax-xogħol jirridikolaw fil-familja u akkaċċajt sħabek jagħtuk fil-ġemp minħabba l-fidi tiegħek. X'qed niskantaw għax jiġraw l-affarijiet. Flok aħna bħall-ewwel insar naħdu l-opportunità ħanxandu l-Vanġelu, għandu noqgħod nerdu, imma fadra li jiġri li dan fuq li nagħmel it-tajjeb nispiċċa nagħlaqha iktar. Tista' tiftaħ moħħok u qalbek darba l dejjem li iva hekk il-verità li tagħmel it-tajjeb u taqlaqha u nifqu nitħassru l-anfusna. Nistgħu nħallu l-Ispirtu Santu jaħdem fil-verità eżistijej bil-qawwa kollha tiegħu hekk hija għandha tkun li tagħmel it-tajjeb u taqlaqha. Hekk hi. Saqajna mal-art, ma nqogħdux naħdu l-ħin. Saqajna mal-art, hekk. Ġesu kienet u waqt tkun magħna. Ġesu jidilna jekk il-ferat jagħmlula issa waqt li hija ħadra s'issir aktar meta tinxef. Il-fera ħadra hija għalih meta tinxef hija aħna l-Knisja għax tgħaddi żmien minn fuqha. Ġesu qal jekk ippersegwitaw lili, persegwitaw lilkom, jekk laqgħu lili għalqu lilkom. Ma nix nippretendu nkunu nsara aħjar mill-persuna ta' Ġesu. Eżistijej. X'nippretendu li aħna? Biżejjed għalilna Ġesu għal qaddej li joħroġ jixbaħ il-sidu.
Biżżejjed għalina li noħorġu nixbħu lil Kristu Sidna li fuq is-salib ġie mislub. Ejjew maħbub minn tiegħi, nagħmlu kuraġġ. Nagħmlu kuraġġ il xulxin, għandna bżonn il-kuraġġ il xulxin. Forsi tgħidu li jibbeż dan il-kliem, imma l-Ġesu hekk qalulu li tkellem fuq l-Ewkaristija. Però għandna bżonn neżisti mir-raqda li qegħdin fiha. Għax isna nsara reqdin fi żminijietna, sirna bibbux, nibżaw, nirtiraw mis-soċjetà, nirtiraw minn kull imkien. Din mhijiex it-triq il-qudiem għal fidi nisranija f'Malta, fl-Ewropa u fid-dinja. Għandna bżonn knisja mimlija bil-qawwa tal-Ispirtu ħalli tkun xut ta' Ġesu. Darba oħra naqsam magħkom l-10 aspett ta' kif inkunu xhieda ta' Kristu. Jalla eżistijej, nibqgħu mixjin f'di triq, ma naqtawx qalbna u l-mulej jitna slim.